hawnhekk aħna dan mal-arti, mhux deskriv b'inġi iżda nħol offerijiet artistiċi li tista' jintuża biex issepu l-iskola wkoll. Nuża materjali differenti, daqqa karti, daqqa kartonċin u daqqa anjam jew ħajt jew xuf. Tibda tirrealizza li minn kull materjal tista' toħloq xi ħaġa sabiħa. Huwa mod kif tikkomunika u tgħidlek tixtieq imma mhux bi kliem. Fil-welding għandna nitgħallmu kif nużaw makkinarju biex naqdu ħadi flimkien. Dan is-suġġett nagħtu importanza kbira s-saħħa u s-sigurtà. Nieħdu ċertu prekwazzjonijiet biex naħdmu kif suppost nifitaw aċċidenti. Nużaw makkinari differenti u nitgħallmu ħafna affarijiet. Nitgħallmu nkejlu naqtaw il-ħadid, teknika tal-welding u ħafna affarijiet oħra. Nagħmlu wkoll proġett l-iskola bħal brackets għall-bankijiet, lockers u form tal-ħatab għall-iskola. Dan is-suġġett huwa vera sabiħ u jiftaħlek ħafna opportunitajiet kemm Malta u kif ukoll barra. F'dan is-suġġett aħna naħdmu fuq ħafna materjali bħal ħadid, id-djab u ħafna aktar. Nifhmu disinn li jkun lest, imbagħad infasslu x-xogħol bil-materjal ideali. Għandna diversi għodda li jgħiduna naqtaw, imdawru u nwaħlu l-materjal imbagħad nisbu jew nisprejjuh. Għandna kollox fil-klassi wkoll. Huwa xogħol kreattiv ħafna u tibda tara kif tista' toħloq affarijiet differenti bi biċċa materjal. Jien isemni Kurt Patch, għażilt Multimedia bħala suġġett, hawnhekk nagħmlu ħafna attivitajiet fosthom fotografi, videografi u editing. U nesprimu ruħna permezz il-Multimedia. Jien li hemm muskatu bħala suġġett għandi carework. Suġġett tal-carework nitgħallmu kif jiżviluppaw it-tfal mitqala sakemm jikbru. U kif bħala carer s'għandna nieħdu ħsiebhom. Nitgħallmu wkoll kif għandna nieħdu ħsieb l-anzjani bħal kif taħsilhom u titmaħħhom. U anke kif ngħinuhom jibqgħu attivi fis-soċjetà. Aħna fis-sfin nitgħallmu tekniks differenti li jistgħu jgħinuna f'kull ġenru ta' sfin. Nibdew mill-ballet li huwa l-bażi ta' kull sfin ieħor u nimxu għal sfin kontemporarju li aħna mod mdorrijin naraw illum. Imbagħad nitgħallmu ngħinu fuq il-bini ta' koreografija li tkun interessanti ħafna għax titgħallem tesprini ruħek bil-movimenti. Noħolqu sfin pax-show li jkollna l-iskola waqt xi ċerimonja u jkollna ċ-ċans ukoll li nattendu workshop ma' professjonisti bħal Moveo Dance Company. Hello, jien Justin Mikallef, dan huwa s-suġġett tal-arti. Hawnhekk l-istudenti jitgħallmu s-sillabus tal-arti li jista' jwassalhom biex jagħtu l-eżami ta' low level. Nesperimentaw stili differenti ta' pitturi u drawings medja u għodda differenti. Biex tidħol għal dan is-suġġett irid ikollok il-passjoni għall-arti. Fis-suġġett tal-automechanics, nitgħallmu fuq partijiet ta' vetturi kif inżarmaw, narmaw u nsewwu partijiet mill-magni u korozzi. Nitgħallmu wkoll kif inżommu l-workshop tagħna nadif u preparat għall-xogħol neċessarju ta' kuljum. Jien mill-hospitality tallimt kif insajjar ikel differenti u kif nipprepara ikel differenti. Tallimt kif nikkomunika jiena u nsajjar ma' sħabi. Mill-health and safety tallimt kif naħsel idi u l-platti u ħafna affarijiet oħrajn. Is-suġġetti tal-isports huma suġġetti ideali għalmin huwa attiv fiżikalment. F'dan is-suġġetti tkun tista' tkompli titgħallem fuq il-linja tal-isports, personal training u fitness. F'dan is-suġġetti aħna nitgħallmu dwar it-tipi diversi ta' sports. Dejjem nibdew billi nagħmlu warming up u stretching. Nitgħallmu basketball, handball, volleyball, football, weightlifting u badminton fost oħrajn.
Nitalmu dwar l-anatomija tal-ġisem, kif jaħdmu l-muskoli u kif tara li bl-sports ma twaġġax. F'din il-klassi nitalmu l-customer care għal-kerwek. Hawnhekk niffukaw fuq il-komunikazzjoni u l-mod kif nieħdu ħsieb il-klijenti tagħna. Hawnhekk qed nagħmlu plumbing fuq il-bejt tal-iskola ALP. Qegħdin nagħmlu għamilna l-viti, għaddejna d-drainage. Hawnhekk ġejja ċina, għamilna l-wall plates, għaddejna d-drainage, għamilna l-mixers u kollox. Għażiet il-plumbing għax vera jogħġobni, minn dejjem kont fuq ix-xogħol tal-idej u nixtieq inkompliħ. Aħna għandna il-klassi kif qed taraw armata jisab beauty salon. Nitgħallmu dwar il-ġilda u nitgħallmu nafu meta jkun hemm xi problema biex inkunu nistgħu nieħdu ħsiebha u napplikaw prodotti li jgħinuna. Pereżempju tara il-ġilda x-xotta jew żejtnija. Nitgħallmu nagħmlu trattamenti bażiċi għal facials u ċerti masks biex tgħin il-ġilda. Nitgħallmu wkoll dwar waxing. Nitgħallmu napplikaw il-makeup skont lokazzjoni. Jien minn dejjem kien jogħġobni dan ix-xogħol, speċjalment il-makeup. Mil-bidu sena sissa bdejna naqilu mpoġġu body panels ta' karċu differenti bħal bonnet, bumpers, fanali, med guards, etc. U issa din nippreparawhom għal primer filler. Hawnhekk kif qed taraw hija l-klassi tal-hairdressing li għalina qisha salon. Hawnhekk nitgħallmu fuq ix-xahar, però bħalissa din nitgħallmu kif nisbu x-xahar. Ikollna ċans nipprattikaw fuq pupi u anki dak l-affarijiet li nkunu għamilna fuq il-pupi nkunu qed nagħmluh fuq in-nies. Jien isibni Jane Sherry, jien studja l-gardening u fil-gardening instudjaw fuq l-annimali u pjanti u trobbija tal-annimali. Aħna nittalmu dwar it-tipi differenti ta' njam. Hija interessanti ħafna li tara kif kull tip ta' siġra tagħtina njam kulur u vino differenti. U anki x-xogħol li tista' toħloq b'waħda ma toħloqx bl-oħra. Nittalmu nkejlu u mbagħad nużaw l-għodda tagħna biex naqtaw u ninċanaw l-njam biex tagħtina il-finish li trid. Nagħmlu wkoll manutenzjoni fuq l-njam li għandna l-iskola pal-poġġomani u l-bankijiet. X-xogħol interessanti għax qed tuża materjal ħaj u trid tkun taf taħdmu sew biex toħloq li trid. Jiena is-suġġett tat-textiles jogħġobni u fit-textiles intalmu dwar tipi ta' drab differenti u materjali. Nitalmu l-bażi ta' tfassil ta' ħwejjeġ differenti. Nużaw il-magna u l-ħjata waqt il-lezzjonijiet u nitalmu ngħaddu l-ħjata fil-magna u nieħdu ħsiebha. Nitalmu wkoll li nħitu affarijiet bażiċi bħal bwiet, eno u bottuni. Fl-altistina nħitu wkoll xi libsa sempliċi jew xi dublet. Nagħmlu xorta artistiku bis-suf u l-ħajt u b'materjal differenti. Jien nispera li nkompli l-amkas fuq da' suġġett. Hawnhekk fil-building nitalmu kif nipoġġu l-madum u nieħdu l-qisin tal-madum u tal-kamra. Aħna wkoll nitalmu kif niksu u nkaħlu. Aħna bħal apparat ta' safety nużaw hard hats, overalls u gwanti. Nitalmu dwar l-għodda li tintuża kif tissettja s-sistema u kif issolvi xi problemi bażiċi li jistgħu jinqalgħu. Għandna ċans li l-iskola nippruvaw nibnu sistema daqs li kieku qed innawdu daw ġol-kamra ġdida. U b'hekk tifhem iktar kif taħdem. Ix-xogħol interessanti ħafna u bżonn jux, għax dan kulħadd juża dawl id-dar.